ejjew flimkien nerġgħu nagħmlu dan il-partit tant maħbub tagħna, partit għan-nies, partit man-nies, partit tan-nies. Ejjew flimkien nerġgħu nagħmluh fuq kollox partit rebbieħ. Kien b'dan il-mod li l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għala l-ewwel diskors tiegħu f'din il-kariga fit-tmiem il-Kunsill Ġenerali. Kunsill Ġenerali li taħ il-mandat biex jibda l-ħidma tiegħu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista bħala is-seba' kap tal-partit wara Fortunato Mizzi, Ugo Mifsud, Nerik Mizzi, George Borch Olivier, Edi Fenekadami u Lawrence Gonzi. Diskors imqanqal u konċis, dirett mhux biss lejn il-kunsillieri li jurew il-fiduċja fih, mhux biss lejn l-attivisti nazzjonalisti, iżda messaġġ għal poplu Malti u Awċi. Simon Busuttil b'umiltà fil-waqt li qal li jaċċetta r-rieda tal-kunsillieri li eleġġewh bħala kap ġdid wieħed li se jkun qed jagħti d-dedikazzjoni kollha tiegħu għall-Partit Nazzjonalista. Ser nagħtikom l-unika ħaġa li għandi, id-dedikazzjoni sħiħa tiegħi. Eżempju ċar ta' dedikazzjoni sostna Simon Busuttil huwa l-fatt li hu jkun ta' eżempju u jmur iħabbat bib għand in-nies. Li l-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm għall-poplu Malti u Awċi kollu u li kulħadd jista' jħossu komdu f'dan il-partit. Fil-waqt li tkellem dwar ir-riformi li jrid jagħmel fil-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil talab għall-għajnuna b'mod speċjali minn dawk li kienu kandidati għal kariga ta' kap. Mario, Francis, Ray, għandi bżonn l-għajnuna tagħkom. Kruċjali biex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jirbaħ il-fiduċja tal-poplu Malti u Awċi hija l-għaqda fi ħdanu. Biex dan il-partit jerġa' jsir partit rebbieħ, l-ewwel u qabel kollox jeħtieġ illi jerġa' jsir partit maqut. Fost ir-riformi urġenti u li għalhekk se jkun qed jaħdem fuqhom mill-ewwel hemm l-isfida kummerċjali u finanzjarja tal-partit, ir-reviżjoni tal-istatut u l-istrutturi kif ukoll l-għażla għal kandidati f'isem il-Partit Nazzjonalista. Idea innovattiva li ħareġ biha Simon Busuttil huwa twaqqif ta' kulleġġ għall-eks kandidati u eks deputati biex huma wkoll jagħtu l-enerġija fil-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil iddeskriva l-ġurnata ta' 8 ta' Mejju bħala jum ġdid. Illum huwa jum ġdid fl-istorja tal-partit. Hemm vjaġġ twil qudiemna. Iżda jekk ma nitilqux għalhom it-triq, żgur illi ma nistgħux naslu. Il-kap il-ġdid sellem lill-predeċessuri tiegħu b'mod speċjali lil Lawrence Gonzi u lil Edi Fenekadami. Kif ukoll kellu kliem speċjali ta' ringrazzjament lill-uffiċjali kollha tal-partit, fost l-oħrajn lis-Segretarju Ġenerali Paul Borch Olivier, kif ukoll il-ħaddiema tal-partit li għaddejjin minn mumenti diffiċli.